Fil-Knisja ta' Ġesu fir-Rabat miet inġabru sabiex isellmu għal aħħar darba lil Joseph Camilleri, magħruf bħala Żepp. Missier direttur attur u għallim li bil-mewt tiegħu ħasad lil dawk kollha li kienu jafuh. Iżda fost l-aktar imnikta kien hemm il-qraba tiegħu, martu, ħutu tliet uliedu. Il-kol imnikta li tilfu fi żmien qasir l-Ażiż tagħhom marda kifra l-ħakmtu erba' xhur ilu. Ibnu Jean-Luc iddeskriva lil missieru bħala bniedem b'qalb kbira u dejjem jaħdem. Qal li tul ħajtu se jibqa' jiftakar fi memorji sbieħ li għandu ma' missieru. Giving ħafna, nsib kien hemm kumment partikolari li qalu dwaru u li jagħti mingħajr ma jistenna xejn lura. Naħseb dak li jagħmel f'xogħlu dejjem għamlu għax mill-qalb u passjoni. Dejjem jaħdem, dejjem jaħdem għal kulħadd għalqgħu jiexin il-ħaġa, jiexin il-kawża. Żepp li mit-flomor ta' 64 sena kien qed jippjana biex meta jirtira jkompli jagħmel dak li jħobb, jiġifieri jikteb u jagħmel xogħol teatrali. Kienu ħażda għax da kollox f'erba' xhur u nofs. Però u x-xewqa tiegħu kienet li jibqa' jaħdem u li jirtira u jibqa' jikteb. Dak kien il-pjan tiegħu għall-irtir li jibqa' jikteb. Ma kellux ikun hekk, però naħseb ħalla ħafna xogħol warah għall-ġenerazzjonijiet li ġejjin jistgħu jgawdu. Fi knisja mballata bin-nies l-aktar dawk li jaħdmu fil-qasam teatrali sellmu liż-żepp. Jiftakru kemm ħadmu flimkien u kemm qasmu esperjenzi ma' dan li kona u pilastru fit-Teatru Malti. Deskritt bħala bniedem li jħobb jgħin dejjem ferħan u jemmen fil-kapaċitajiet ta' kulħadd. Flomelija tiegħu Dun Silvio Bezzina sejjaħ il-quddiesa bħala ċelebrazzjoni tal-ħajja, għax Żepp issa se jgħix mal-mulej. Sejjaħ li Żepp bħala mutur, entużjastu li dejjem jgħin lil min jkun fil-bżonn, iżda bniedem li kien jemmen fil-potenzjal ta' kull persuna. Nafhmu sabiħ li għandna bniedem hawnhekk qed niċċelebraw il-ħajja ta' bniedem li kien jaraf is-sabiħ f'ħafna u ħafna nies, f'ħafna u ħafna żgħażagħ, anke sagħda l-aħħar ukoll, u jinkoraġixxi u jibbotta u jiġbed sabiex dak li jkun iħaddem dawk it-talenti tiegħu. Qisu bħal kien qiegħed fit mal-mulej sabiex dawk li jiltaqgħu miegħu jirnexxielhom jimxu l quddiem. Sabiex dawk li jiltaqgħu miegħu jarfu li huma kapaċi. Tul iċ-ċelebrazzjoni tal-quddies żgħażagħ li talbu minn Żepp talbuh sabiex jibqa' jħares lill-atturi Maltin u jibqa' jitlob għalihom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.